Minkejja li fil-vot ta' sfiduċja ta' nhar il-ħamis il-Prim Ministru tilef il-maġġoranza, fuq Radio Malta David Agius wasal għal din il-konklużjoni. Fejn iħalli dan l-Partit Nazzjonalista? Ġifieri inti iħallih iktar b'saħħtu milli kien. Jien naħseb li l-Prim Ministru Lorenz Gonzi minn dan kollu li għadda ħareġ Prim Ministru li iktar huwa b'saħħtu. Dwar il-Kunsill Ġenerali li se jitlaqqa l-ħadd filgħodu, il-Whip Nazzjonalista ddikjara hekk. Taħseb li se jkun eżerċizzju ta' trionfalizmu madwar il-Prim Ministru? M'għandix dubju li anke kif riġna mill-Parlament kien hemm atmosfera ta' ferħ minn nies li kienu hemmhekk. Min-naħa ta' dawk li kienu ħanajt in-naħa ta' dawk li kienu supporters tal-Partit. Minkejja l-ħafna talbiet li qed isiru biex tissejjaħ elezzjoni ġenerali, David Agius jaħsibha differenti. Aħna the end of the day maħniex qed nigrejjew lil l-elezzjoni ġenerali. David Agius qabbel il-vot ta' nhar il-ħamis ma' logħba futbol. Baxxa minn nies ġibna draw u rbaħna bil-penalti. U ċħat tazza qiegħda f'idejna. Minkejja li Franco Da Bono ġie Majer traditur u kien mitlub jirriżenja mill-Partit Nazzjonalista waqt li min-naħa tiegħu għal ħafna drabi qal li m'għandux fiduċja fil-Prim Ministru Lorenz Gonzi, il-Whip Nazzjonalista iddeskriva lil Da Bono b'dan il-mod. Franco tiġà qiegħed fuq naħa tal-Gvern, Franco tiġà qiegħed parti mill-Grupp Parlamentari, Franco huwa wieħed minn tal-familja tagħna. Minkejja din id-dikjarazzjoni Agius iżda ma kienx jaf jgħid jekk Franco Da Bono u se jkun qed jindirizza l-Kunsill Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista. Għadha se jitkellem fil-Kunsill Ġenerali Franco Da Bono? Minix informat fuq min ħajtkellem għada. Matul l-istess programm id-deputat Laburista Owen Bonnici qal li l-Prim Ministru m'għandux il-maġġoranza fil-Parlament. Jiena naħseb li l-iktar li tilef huwa il-pajjiż illi issa fil-mument l-iktar importanti jaf illi l-Prim Ministru m'għandux il-maġġoranza fil-Parlament. Bil-konsegwenzi importanti ħafna li dak kollu ġib miegħu.